Għal aktar minn darba Simon Busuttil qal li jrid jiġbed lura lejn il-Partit Nazzjonalista persuni li ħassewhom diżillużi bl-istess partit. Iżda jidher li din ma tapplikax għal kulħadd. Wara li Jeffrey Policino Orlando żvela li Simon Busuttil kien għamillu offerta biex jerġa' lura fil-partit u rrifjuta, Simon Busuttil qed jgħid li din l-offerta ma tapplikax għal Jeffrey Policino Orlando. Fil-programm S41, Policino Orlando kien iddikjara hekk. Hemm okkażjoni meta Dr. Busuttil minkejja li għaddejt minn ċertu kulħadd jaf l-esperjenzi li għaddejt jiena vis-à-vis il-Partit Nazzjonalista, kien hemm iva min-naħa ta' Dr. Busuttil u apprezzajt li wara li qalaw dak is-sitwazzjonijiet bejni u bejn il-Partit Nazzjonalista wera li jintaqa' miegħi jitkellem miegħi il-qajtu ġodar kont onorat li ġi d-dar tiegħi. Spjegali li hu xtaq li jerġa' jarani fih dan il-Partit Nazzjonalista, jiena minn ħadd tiegħi spjegajtlu li ma stajtx nara ħanajdu hekk futur f'partit li fl-opinjoni tiegħi ġie hijacked mill-element konservattiv. Għal dan Busuttil reaġixxa ma' The Malta Independent is-sibt filgħodu u dan wara li kienu għaddew 10 ijiem. Hawn Busuttil qal li Jeffrey Policino Orlando huwa kapitlu magħluq u l-ħidma biex il-Partit Nazzjonalista jikseb lura n-nies li tilef ma tapplikax għalih. Iżda, imkejjen fil-Partit Nazzjonalista sostnew ma' One News li d-dikjarazzjonijiet bħal dawn qed iqajmu dubji dwar kemm Busuttil verament irid iġib bidla fil-Partit Nazzjonalista. Dan għaliex, dawn id-dikjarazzjonijiet qed isiru fi żmien fejn huma ħafna dawk li qed isostnu li l-Partit Nazzjonalista għadu maħkum mill-istess nies li kien hemm sa qabel l-elezzjoni ġenerali. Saħansitra, fil-programm News.mt ta' ftit jimilu l-eks sindku nazzjonalista Ian Castaldi Paris żvela kif kien injorat għal kollox meta esprima it-ħassib tiegħu dwar kif kienu mexxin l-affarijiet fil-Partit Nazzjonalista ta' Simon Busuttil. Xarejn qabel kont bat email fejn avżajthom li jiena jekk l-affarijiet ħeqgħu sejrin hekk jiena posti m'għadux ma' dak il-partit. Ġejt injorat, sa fejn kien iġi injorat, tweġiba kienet li qegħdin f'nofs kampanja tal-MPs, għaddiet il-kampanja ma kelli l-ebda feedback ta' xejn. Eventwalment, Ian Castaldi Paris ħass li kellu jirriżenja mill-Partit Nazzjonalista u minn sindku ta' ħallija.